Il-Gazzetta Kulħadd żvelat kif fil-jiem li ġejjin mistennija tibda tapplika l-liġi li timponi li biex kuntratturi operaw irid ikollhom liċenzja maħruġa mill-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni il-BCA. Dan wara li din il-liġi se tirregolalizza is-settur tal-kostruzzjoni bbażata fuq deċiżjoni tal-Kabinett ċarejlu ingħatat barka mill-Kummissjoni Ewropea nhar il-ġimgħa li għadda. Il-Gazzetta rrapportat li l-Kummissjoni ta' din id-deċiżjoni wara li rċeviet mingħand il-Ministeru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-ippjanar immexxi mill-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi dak li hu magħruf bħala proportionality test. Dan permezz tiegħu ikun evalwat l-impatt li tali liġi tkun qed tħalli fuq il-professjonijiet varji u dan dejjem skont id-direttiva relatata Ewropea. Din l-approvazzjoni mill-Kummissjoni Ewropea se twassal biex fil-jiem li ġejjin jiddaħħal l-avviż legali u bekk jistgħu jinfetħu l-applikazzjonijiet biex il-kuntratturi kollha li jaħdmu fl-oqsma ta' twaqqih, skavar, bini jirreġistraw l-interess tagħhom għal mal-BCA. Dawn l-applikazzjonijiet se jibqgħu miftuħa sal-aħħar ta' Ottubru u minn Novembru mhux se jkun jista' jopera mingħajr liċenzja. L-applikazzjonijiet għal liċenzji se jkunu evalwati minn kumitat apposta fih dan l-awtorità. Kuntrattur li fil-kors tax-xogħol tiegħu jikser xi liġi jew jinstab ħati ta' nuqqasijiet kontra ir-regolamenti jista' jkollu l-liċenzja tiegħu sospiża jew revokata. Din ir-riforma se twassal biex għall-ewwel darba f'pajjiżna jibda jkun regolarizzat il-qasam tal-kostruzzjoni wara konsultazzjoni mill-aktar wiesa mal-stakeholders kollha u ma' mijiet ta' kuntratturi li attendew għal numru ta' laqat. Il-Gazzetta Kulħadd qalet li konsultazzjoni pubblika għalqet f'April li għadda. Parteċipazzjoni qawwija ta' ħafna operaturi fil-kostruzzjoni u ta' korpi kostitwiti u anke mill-Partit Laburista. Hawnhekk il-Gazzetta fakret li assenti minn dan kollu kien il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech.